L-tarbija tiegħek tiha l-aħjar, tipproteġilha l-ġilda delikata billi tlibbisha l-qoton pur. Meta tikber f'tifla ġbiba, hekk għandek tkompli tieħu ħsiba billi tintroduċiha mal-prodotti cottons 100% ta' qoton pur, l-uniċi fis-suq. U tkompli tiegħek l-aħjar anke sakemm issir nanna bil-prodotti Comforts. U wara li kollok tarbija, Cottons ħasbu għalik ukoll billi introduċew il-maternity pads. Hu ħsieb is-saħħa tiegħek anke dik inti m'għaliex le bil-prodotti Cottons u Comforts. Jien, hekk għamilt.